Il-Pulizija qiegħda tinvestiga bosta rapporti li saru minn Maltin wara li allegatament ingidmu eluf ta' euro mill-kumpanija Rediscover the World Platinum International Services u li kienet toffri servizzi u offerti ta' timeshare. Fl-aħħar jiem għexieren ta' persuni ilmentaw ma' News li sfaw migduma mill-kumpanija li kienet topera minn ħanut fil-Mosta taħt l-isem ukoll ta' Escape from Malta. Bitweġiba għal sensiela ta' domandi minn dan l-istazzjon, il-Pulizija konfermat li rċiviet diversi rapporti minn nies dwar dan l-allegat każ. Dan wara li l-klijenti spiċċaw iħallsu għal servizzi barra minn xtutna li suppost kienu tħallsu mill-kumpanija qabel is-safra. Saħansitra kien hemm fosthom li ħallsu 2000 euro għall-lukanda li minn għalihom kienet imħallsa. Oħrajn spiċċaw saħansitra fl-assa tal-Pulizija fil-Ġermanja għax ma kellhomx biex iħallsu dak li suppost tħallsilhom din il-kumpanija. Bil-kondizzjoni tal-anonimità, waħda mill-klijenti tal-kumpanija rrakkontat l-awċ li sabet ruħha fih waqt li kienet talbtala. Bokkjajna morna l-holiday, kif wasalna reception ma sebna xejn imħallas, għandna nikkontattjaw lilha biex tħallas u li tgħidilna li huma ma ride dal-ITU, ħafna skużi minn dan, u huma kienet tippostja Facebook, jiġifieri ndunajna x'ħarna fuqhom hawnhekk. Issa l-problema kbira li għandna ġew holidays ibbukkjati. Tiziana De Manuele tirrakkonta wkoll kif familta ngidmet minn din il-kumpanija wara li ħalset 3900 euro biex saret membru f'dan it-timeshare. Hija għandha fixed price biex kemm tsifer fis-sena one week itħallas, pereżempju fil-każ tagħna x'kulħadd differenti, ħallasna inħallsu 575 ta' kamra, jgħidlek ukoll li tista' tbiħħal xi persuni oħra b'ammont ta' flus li trid inti, jiġifieri kanna btala insomma bukkjajna fi frar aħna magħhom biex mmorru sal-Italja. Li ġara u aħna tajna l-flus il-Beni Gawċi fi frar. Wasal Awwissu meta morna fuq btala tagħna kif morna l-lukanda għalna li titħallsu 2800. Qalu li meta l-ġimgħa l-oħra marru biex resqu l-ilment tagħhom mal-kumpanija baqgħu b'xi berem nieħer. Sal-ħamis stess ukoll kienu għaddhom għaddejjin il-laqat biex in-nies jidħlu membri li kienu r-raġel tħallna fuqhom u għadnilhom tagħmlu xejn għax din hija all scam. One News ikkuntattja wkoll is-Sinjura Bernadette Gawci, ex-General Manager f'din il-kumpanija u li fil-konfront tagħha qed isiru dawn l-allegazzjonijiet. Jiena personali ma frodajt lil ħadd. Il-direttur l-owner tal-kumpanija, Mr. Michael Tolan, ħareġ b'din il-disruption of services u qal li ħajati bat claim form lil kulħadd biex jieħu refund lura, però jiena personali irriżenjajt mill-kumpanija, jiena għandi nieħu dwar 16,000 mingħand il-kumpanija kif ukoll l-istaff tal-kumpanija ma tħallas tal-pagi tal-aħħar sarejn. Peress li l-uffiċini jinsabu magħluqa u d-direttur tal-kumpanija ma jidirx b'nemes, in-nies qed jitfgħu din il-formola taħt il-bib tal-kumpanija. Sol jiena għamilt rapport personali jiena lill-Pulizija li jiena wkoll vittma għax jiena għandi nieħu l-flus mingħand il-kumpanija. Mr. Michael Tolan ħin kollu nippruvaw nikkontattjaw ilna minn nhar il-ħamis nikkontattjaw il-mobile tiegħu mitri. Is-Sinjura Gawci saħqet li qatt ma kellha liet u dritt li toħroġ il-flus mill-kumpanija. Il-bookings, il-payments tal-bookings iridu joħorġu authorized minn għandu. Il-min stajt nirrifandja jiena personalment, irrifandjajtom jiena jiġifieri personali u mhux mill-kumpanija, però ovvjament m'għandix il-mezzi u s-sorsi li nista' nirrifandja lil kulħadd. Mistoqsija dwar l-allegazzjonijiet fil-konfront tagħha sostniet li verament kien hemm żmien meta ma kienet l-isptar. Jiena kont qed intib l-iskużi għal tali mod li da kien dejjem qed jgħidli li ħnirċievu l-flus mill-head office u dawn il-flus ma waslu qatt. Jiġifieri jiena ovvjament kont fis-stat ta' disprament bħalma kienu n-nies li jiena kont qed nipprova nara kif nista' nagħmel biex intaw is-sitwazzjoni sakemm dawn in-nies jistgħu jieħdu refund lura. Matul l-aħħar jiem One News għamel ukoll diversi tentattivi biex jaqbad lid-direttur maniġerjali tal-kumpanija Michael Tolan. Madankollu il-mobile tiegħu jidher li hu mitfi. Hi, this is Michael Tolan. I'm sorry I missed your call. I'll get back to you as soon as I can. Thank you so much. Please leave a message and your full number so that I can do that. Great. Have a great day. Minkejla ħallejna messaġġa 3 darbit fuq medda ta' 3 ijiem u batna wkoll diversi emails u messaġġi Tolan baqa' ma weġibx.